Fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali għad-Drittijiet tal-Bniedem f'pajjiżna kienu ppreżentati żewġ liġijiet għal konsultazzjoni pubblika. Waħda mill-liġijiet hija twaqqif ta' Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem u liġi oħra hija dwar l-ugwaljanza. Il-Ministru għad-Drittijiet Ċivili Helena Dalli fissret kif dawn il-liġijiet huma pass ieħor fil-ħidma tal-Gvern li għandha lan li tħares aktar id-drittijiet taċ-ċittadini. Konkretament, mhux sempliċement qed ngħidu ħanfakru dan il-jum, imma konkretament billi qegħdin nippreżentaw lill-poplu Malti żewġ liġijiet għal konsultazzjoni pubblika, waħda minnhom għat-twaqqif ta' Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem illi se tkun fuq il-prinċipji ta' Pariġi, ġifieri tkun maqtuwa mill-Gvern, tantu hekk li meta tgħaddi din il-liġi mbagħad se taqa' taħt il-Parlament. U se jkollna wkoll il-liġi għall-ugwaljanza. Ix-xahar li għadda twaqqaf Direttorat għall-Ugwaljanza u Dalli fissret kif waħda mill-miżuri li ttieħdu fil-Baġit 2016 kienet dik li titwaqqaf il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza li tieħu post il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza. B'differenza minn qabel din il-Kummissjoni se tkun qed timxi b'mod indipendenti u se tkun taħt il-Parlament. Intant wara li implementa l-liġi tal-Unjoni Ċivili u dik tal-Identità tal-Ġeneru, l-istess Ministeru għaddej ukoll b'ħidma biex f'Jannar li ġej titnieda l-liġi tal-koabitazzjoni għal konsultazzjoni pubblika.